Sa Novembru li ġej se jkunu qed jinfetħu 3 djar oħra fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Dawn ir-residenzi jinsabu fil-lokalitajiet ta' Pembroke, il-Marsa u Ħażabbar u xogħol infrastrutturali fuqhom jinsab fl-aqwa tiegħu. Dan bħala parti mill-proġett tal-Gvern Soċjetà Ġusta fejn madwar il-pajjiż qed jinfetħu djar fil-qalba residenzjali tal-lokalitajiet bilan lil persuni b'diżabilità jgħixu ħajja iktar indipendenti u jħossuhom parti mill-familja tal-belt jew raħal li jkunu fih. L-investiment fuq dawn it-3 djar ilaħħaq €900,000 u fihom se jilqgħu 17-il persuna. Tispikka id-dar li qed tinbena f'Ħażabbar għaliex din se tkun l-ewwel tat-tip tagħha f'pajjiżna bil-perit Frank Muscat fisser kif il-binja tfasslet u nbniet apposta. Hawnhekk qegħdin f'binja ġewwa Ħażabbar. Din hija waħda mill-ewwel eżempji ta' dar għal persuni b'diżabilità ġewwa l-komunità li kienet iddiżinjata u maħsuba għal dawn il-ħtiġijiet. Fejn proġetti oħra li għadna kif rajna kienu jinvolvu ristrutturar jew retrofitting jew aġġustament ta' binjiet għal dan l-iskop, hawnhekk għandna binja li kif jgħidu bl-Ingliż purpose built. Dawn ir-residenzi se jkunu qed jagħtu ħajja iktar indipendenti lil persuni b'diżabilità li se jkunu qed jgħixu flimkien skont il-bżonnijiet tagħhom. Ir-residenza ta' Pembroke se tkun qed tilqa' tfal b'imġiba li toffri sfida, dik tal-Marsa se takkomoda adulti bl-istess tip ta' mġiba, filwaqt li dik ta' Ħażabbar se toffri spazju adattat għal persuni b'diżabilitajiet varji iżda simili. Il-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità hija ir-regolatur ta' dawn ir-residenzi għal persuni b'diżabilità u tassigura li jkunu aċċessibbli u ta' livell. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, tkellem b'sodisfazzjon dwar dan il-proġett. Huma importanti fil-moralità tagħhom, jiġifieri li l-persuni b'diżabilità llum il-ġurnata rridu narawhom fil-komunità jgħixu l-ħajja b'mod inklusiv kemm jista' jkun u mhux f'mod ta' numru kbir. Fil-fatt din hija dar qed nieħu pjaċir li qed indur fiha li se tkun qed tilqa' ftit nies fiha kif għandu jkun b'hekk tkun qed tinbena iżjed dik l-atmosfera ta' familja. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius De Celis tenna kif dawn huma binjiet li jissimbolizzaw kif fuq l-integrazzjoni ta' persuni b'diżabilità dan il-Gvern għadda mill-kliem għal fatti. Din hija parti mill-politika tagħna, politika ta' dal-Gvern li jissapportja lil dawn il-persuni bi bżonnijiet differenti biex joħorġu u jgħixu b'mod indipendenti u dan huwa allura l-qofol ta' din il-politika li nemmnu fiha illi mhux biss nipritkaw imma b'mod tanġibli noħolqu l-istrutturi biex dawn l-istrutturi jkunu jistgħu jagħtu s-sapport kollu neċessarju lil dawn l-individwi. U fil-waqt li għaddejja l-ħidma fuq dawn it-3 djar, diġà tlestew il-pjanijiet għal 3 djar oħra li se jkunu qed isiru f'Ħall Kirkop, il-Qrendi u Żurrieq.